ta' nies inġabru propju hawnhekk ġewwa l-Ħamrun kif qed taraw warajja sabiex jiċċelebraw il-festa ta' San Kejtanu b'Riju l-aqwa tiegħu. Iddominaw iż-żewġ kuluri dak tal-aħmar li huma magħrufin bħala tat-tamal u dak tal-blu li huma magħrufin bħala tal-miskina. Taħċem xtaq li l-ankrimijiet ħonqu stradarjali triq ewlenija tal-Ħamrun biex għal sen oħra bi Briju Sfinu Kant reġgħu iċċelebraw il-festa ta' San Kejtanu permezz tal-marċ tradizzjonali u grandjuż tal-Ħamrun imtella miż-żewġ xaqdiet mużikali ta' San Kejtanu u ta' San Giuseppe. Kotawan jużar il-marċ fejn kien hemm nies li għalkemm mhumiex mill-Ħamrun xorta waħda għażlu din il-ġurnata sabiex isellmu lil San Kejtanu. Min fejn insinju? Jien mill-Furjana. U għaliex tiġi għal din għall-festa? Għax nara li bħala marċ hija l-akbar festa. Ta' min fejn insinju? Jena mill-Ħamrun, noqgħod Scotland ilni 56 sena barra u niġi dejjem. Viva San Kejtanu dejjem. Għala volja mill-Marsa ma San Kejtanu l-aħjar festa. U kemm ilek ma tiġi għall-festa ta' Ejli, sentejlu ġejt, sentejlu. Mill-Australja ġejna. Minnaħa l-oħra diversi Ħamruniżi kollha b'allegrija li ma bħala qalu li ta' kull sena jitelgħu għal dan il-marġ sabiex isellmu lill-patrun tagħhom. Laqwa waħda Demet li bqajt nissa ħalba min ibqa' niġi dejjem. Ġabra ta' nies Ħamruniżi li ċelebraw il-festa flimkien, blu u aħmar, laqwa li qegħdin hawn, nieħdu pjaċir. Dejjem netilfu waqgħattu. Biex tul l-ofsanar tal-ħadd idwi mat-toroq tal-Ħamrun kien hemm majta waħda. Viva San Kejtanu! Viva San Kejtanu! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.